Il-każ ta' Harry Vassallo kien ħareġ fil-pubbliku l-4-5 ta' Marzu, 3 ijiem qabel l-elezzjoni ġenerali. Dakinhar f'nofsinhar, riporter tal-Partit Nazzjonalista staqsa lil Harry Vassallo x'kienet ir-reazzjoni tiegħu għal fatt li l-qorti konvertiet il-multi brabta ma' returns tal-VAT f'sentenza ta' 2 snin ħabs. Harry Vassallo ma kien jaf b'xejn u sar jaf 4 sigħat wara fl-4:15 meta rċieva 2 mandati ta' arrest fil-kwartieri tal-Alternattiva Demokratika. Harry Vassallo kien indirizza konferenza tal-aħbarijiet fil-għaxija u qal li s-sentenza żammet 5 xhur fil-kexxun biex imbagħad il-Partit Nazzjonalista juża kontrih lejliet l-elezzjoni ġenerali. Is-6 ta' Marzu 2008, il-Malta Today tiżvela li l-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo ma kienx jaf bil-każ u rid jinvestigah, kif fil-fatt tagħmel wara li ġie żvelat il-każ. Il-każ kompla jkomplika ruħu meta Joe Saliba qal li dan il-każ li kien żvelat mill-midja tal-Partit Nazzjonalista kien każ ta' frame-up. Edgar Kalja Kurmin tant fisem il-Prim Ministru ħares qarrija biex jeżonora lil Lawrence Gonzi u lejliet l-elezzjoni ġenerali ma jidirx ikraħ. U Tonio Fenek u l-Kummissarju tal-Vet Joe Sammut qalu li ma kellhom l-ebda idea. Il-ġurnal In-Nazzjon tas-6 ta' Marzu qal il-Prim Ministru talab li l-Kummissarju tal-Pulizija jinvestiga x'kien ġar eżatt. Xi ħaġa li jagħmel u fil-11 ta' Awwissu tal-istess sena, it-Times qalet li mill-inkjesta interna ħareġ li ma kienx hemm intħil jew mottivi politiċi, imma serje ta' ċirkostanzi sfortunati. Fosthom li l-fajl ta' Harry Vassallo tħalla fuq il-mejda għax is-surġent kien qed jistudja biex isir spettur u li wara li sar spettur dan il-każ għadda għand surġent ieħor li rid jaġġel minħabba li l-mara tiegħu kienet pregnant. Il-każ ta' Harry Vassallo u l-involviment ta' Galja Kurmi reġa' tela fil-wiċċ meta fil-jiem li għaddew sar magħruf li Kurmi ċempel il-Kummissarju tal-Pulizija dwar Cyrus Engerer. Il-ħadd, il-mexej Laburista Joseph Muscat qal biex kif il-Kummissarju tal-Pulizija kien pront jagħmel konferenza tal-aħbarijiet dwar il-każ ta' Cyrus Engerer, hekk ukoll għandu jagħmel dwar il-każ ta' Harry Vassallo. Minkejja dan, sissa l-Kummissarju tal-Pulizija għażel jibqa' bħalqu magħluq.